Kull sena fil-jiem bej 18 u l-25 ta' Jannar l-insara niċċelebraw ġimgħa ta' talb għall-għaqda bejnietna. Sfortunatament f'dawn l-2000 sena ta' Kristjaneżimu diversi drabi iġġilidna bejnietna bħala nsara u kissirna il-komunjoni li talab għalija Ġesu. Fil-fatt, fl-aħħar ikla tiegħu mad-dixxipli talab biex aħna nkunu ħaġa waħda, biex id-dinja temmen. L-għaqda ta' bejnietna issaħħaħ il-fidi kif il-firda ta' bejnietna tfixkilha. Milux kont qed naqra l-istorja kommoventi ta' grupp ta' nsara li inħatfu mill-ISIS fuq ix-xtut tal-Mediterran u li ġew maħsuda fiż-żogħżija tagħhom għaliex kienu nsara. Fost dawn l-insara Kopti li ġejjin mill-Eġittu, l-ISIS qabdu wkoll wieħed mill-Etjopja ta' kulur Samrani u riedu jeħilsuh. Imma hu għalilhom jiena Nisrani wkoll. Kien jaf xi tfisser din il-kelma li kienet se tkun għalih kundanna għal-mewt, imma ħass li ma setax jitħat il-Ġesu waqt li qed jara insara oħra bħalu jagħtu ħajjithom għall-fidi tagħhom. U wkoll miet martni mal-20 sħabu Kopti. U għalhekk tagħna eżempju sabiħ kif l-għaqda tagħna isseħħ ukoll permezz tal-martirju. Bħalma l-għaqda tagħna isseħħ ukoll meta aħna l-insara flimkien, aħna minn aħna, nieħdu ħsieb min hu batut. Hemm l-ekumeniżmu tal-martirju, kif ukoll hemm l-ekumeniżmu tal-karità. Milux meta grupp ta' nies kienu abbandonati f'nofs ta' baħar fil-Mediterran fuq vapur li ħadd ma ried jilqgħu, il-Knisja Valdese li hija Knisja Protestanta laqat 11 minnhom biex jgħixu l-Italja. Mhumiex Kattoliċi ma huma nsara l-Valdiżi u taw xhieda ta' ekumeniżmu tal-karità. Waqt li niftakru fl-Etjopu ta' ġilda skura li jismu Matthew u li miet ma' 20 oħra Kopti fuq ix-xtut tal-Mediterran vittma tal-mibeda tal-ISIS, niftakru wkoll f'insara li qegħdin jaħdmu flimkien biex jgħinu l-proxmu tagħhom. U dan huwa ta' glorja kbira lina. Dan huwa l-ekumeniżmu veru li għamlilna ġieħ.